Malta għandha l-aktar għalliema żgħażagħ fis-sistema edukattiva. Dan ġie rikonoxxut f'summit fi Brussel fejn ġie diskuss il-futur tal-edukazzjoni fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. F'dan is-summit ingħad li 26 minn 28 pajjiż Ewropew għandhom nuqqas ta' għalliema, iżda Malta ġiet imfaħħra li għandha l-aktar għalliema żgħażagħ u li dan jawgura tajjeb għall-futur tas-settur edukattiv. Dan it-tieni summit dwar l-edukazzjoni fl-Ewropa iffoka fuq il-professjoni tal-għalliema u l-isfidi li jiltaqgħu magħhom l-għalliema. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Everest Bartolo li kien parti minn diskussjoni dwar l-importanza fil-karriera tal-għalliem semma kif il-Gvern tejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol għall-għalliema, iżda tenna wkoll li qatt fadal xi jsir biex dawn il-kundizzjonijiet ikompli jtejjibhom. L-edukazzjoni tiddependi fuq l-għalliema. Imma l-għalliema ma nistgħux inħallwhom waħedhom. Rridu ntajbulhom il-kundizzjonijiet tagħhom u rridu ngħinuhom jiffaċċjaw l-isfidi l-kbar li llum għandhom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum fil-klassi. Il-Ministru semma kif l-għalliema illum il-ġurnata qed jaffaċċjaw sitwazzjonijiet differenti fil-klassijiet u li għalhekk hemm bżonn rabta bejn dak li jiġri fuq il-bank tal-iskola kif ukoll dak li jiġri barra mill-ħitan tal-iskola. Importanti li jiksbu r-rispett u jingħataw ir-rispett li jxirqilhom għaliex mingħajr rispett ma nistax naħdmu flimkien. Il-Ministru kompla billi sostna illi l-aħjar ambjent edukattiv huwa meta jkun hemm fiduċja fl-għalliema u li permezz ta' rispett reċiproku bejn il-partijiet ikkonċernati fis-sistema edukattiva ikunu jistgħu jiġu milquha l-isfidi kbar li qed taffaċċja s-soċjetà Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.